Għandna żewġ nisa fil-Vanġelu tal-lum, waħda 12 sena marida u l-oħra ta' 12 sena se tmut. Taħsbu li b'kombinazzjoni n-numru 12 le. Għax dawk in-nisa huma rappreżentanti tal-popli kollha, tal-poplu ta' Iżrael, imma fil-poplu ta' Iżrael hemm ir-rappreżentati intu jien, kull wieħed u kull waħda minnha. U dawn in-nisa bħalna qegħdin jgħixu f'kuntest ta' mewt it-tnejn li huma. Waħda propju marida hemm fl-għajn tal-ħajja, ma tistax tkun omm, ma tistax tersaq lejn żewġha, ma tistax tidħol f'relazzjoni. U l-oħra propju fil-mument li fih qed taħseb biex titarras u tiżżewweġ, ma ninsewx li fil-mentalità orjentali żwieġ kien isir kmieni ħafna, 12-14 sena, propju f'dak il-mument qiegħda ttemm il-ħajja tagħha. U jidħol Ġesu bil-mod tiegħu. Waħda tfittxuhi u tmissuhi u l-oħra imuru u jmissa hu. Ġesu imiss mal-mewt biex jagħti l-ħajja. Noqogħdu ftit attenti però, għax ħafna drabi aħna lil Ġesu immissuh jew irriduh imissna biex jagħtina l-ħajja jew nieħdu l-ħajja kif irridu aħna. Imma wisq probabbli l-ħajja li rridu aħna hija l-ħajja li twassal għall-mewt. Il-ħajja li rridu aħna hija l-ħajja li twassal għall-mewt. Kieku jkollna nieqfu aħna biss fil-fenomenu fil-ġrajja naturali u hekk. Illi tnissel fih danek li jkollok tarbija fih danek f'ġufek. Kieku jkollna nieqfu hemm x'inkunu qegħdin nagħmlu? Sempliċement nipproduċu nies oħra biex imutu. Inżidu fil-mewt. Ippruvaw immaġinaw il-ħajja mingħajr Ġesu, mingħajr ma jidħol Ġesu u jmiss bil-mod tiegħu ma mhux kif irridu aħna, bil-mod tiegħu u jagħti l-ħajja bil-mod tiegħu fir-relazzjonijiet tagħna, fl-istorja tagħna, f'dak li ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Se ngħid kelma żgħira ħafna lil dawk illi qegħdin iġorru ħajja fil-ġuf. Imma mhux lilkom biss. Lilna kollha kemm aħna ma ninsewx. Indaħluha f'moħħna li kull don li nirċievu żgħir jew kbir, kull don, kull rigal li nirċievu, is-saħħa tiegħi, l-intelligenza tiegħi, ix-xogħol li għandek, il-familja li għandek. Kull don, kull rigal, mhux għalina. Mhux it-tarbija li għandek fil-ġuf, mhux għalik. Kull don, kull rigal, jekk nirċivuh għalina, insiru proprjetarji tiegħu u x'nagħmlulu ma nħalluhx iktar rigal, ma nħalluhx iktar don, nagħmluh oġġett. Jiġifieri dik it-tarbija illi fil-bidu tnislet imlitek bil-ferħ forsi, bil-mod tibda tgħallmek illi m'għandikx kontroll sħiħ fuqha li mhix proprjetà tiegħek. U ġismek stess jibda jirrakkontalek, jibda jgħidlek li dik mhix tiegħek. Dik mhix tiegħek. Għalli ma raġuni għax jibdew jiġru fik affarijiet li forsi m'għandikx kontroll fuqhom, affarijiet li ma tixtieqx, li jint qatt ma ħsibt jew qatt ma rid li jiġru. Il-ħajja minnha nfisha tallimna. Għalkemm aħna nwebsu rasna, niffissaw, nwaħħlu rasna u rriduha it-tarbija jew ikun xi jkun jew tkun xi tkun l-oġġett jew il-persuna bħala proprjetà tagħna. Jekk aħna persuna nagħmluha proprjetà ma nkunux iktar fil-kultura tal-ħajja, imma nkunu fil-kultura tal-mewt. Xi fisser dan? Meta jien persuna nagħmilha proprjetà anki t-tarbija li għandi f'ġufi, x'ikun qiegħed jiġri? Inkun qiegħed ninqeda biha mhux naqdija. Biex nissodisfa l-bżonnijiet tiegħi, biex nissodisfa l-iskopijiet tiegħi, l-objettivi tiegħi, issir mezz, ma tibqax skop. U jekk ma nitallimx, jekk il-ħajja ma tallimnix, jew jekk il-kelma Alla ma tallimnix biex dak id-don li jiena rċevejt fit-tnissejl tat-tarbija jibqa' don, jibqa' rigal, se mbagħad il-konsegwenzi wara.
Serħu raskom illi l-ħajja minna nfisha tal-limna li dak li rċevejna huwa kollu kemm hu rigal u jibqa' rigal. Jekk nagħmlu proprjetà mhux se nħallih fl-istat oriġinali tiegħu. Ejju nitolbu lil Mulej biex jagħtina din l-attitudni. U din l-attitudni għatija kemm lil dawk li xtaqu tarbija u waslet din it-tarbija kif ukoll lil dawk li xtaqu tarbija u ma waslitx din it-tarbija jew ma tistax tasal din it-tarbija. Kull don, kull rigal mhux għalina, imma għalih innifsu jekk hu persuna u għall-oħrajn. Il-Mulej jagħtina li nitalmu din il-lezzjoni li tista' tiffrankalna ħafna dbatija u ħafna depressjoni fil-ħajja.